Evidenti, il-Ministri skomdi immens wara l-laqgha tal-Kabinett fost dawn il-Ministru Michael Falzon. Għalfejn il-biraħ ma kontux kollha wara l-Prim Ministru Joseph Muscat? Nistajlek li dem kont. Għalfejn ma kontux kollha? Dem konna, senjorina, dawn, nassigurat. Il-Ministru Evaris Bartolo ma kienx hemmhekk għall-konferenza ta' wara? Żgur li mhux pożizzjoni noqgħod niġġudika n-nies jena. Laqas il-sħabi stess ovvjament. Il-ġimgħa staqsejna lil Michael Falzon jekk iħossux komdu jaħdem fi gvern li jinsab fi kriżi politika bla preċedent. Kriżi fejn l-ex Chief of Staff ta' Muscat, Keith Kembri, kien implikat f'każi ta' korruzzjoni u saħansitra fl-assassinju tal-ġurnalista Defni Karwana Galizja. Dan, apparti lill ministru Konrad Mizzi li spiċċa rriżenja wara li ftit ta' sigħat qabel kien imġiel jixed fil-qorti fil-kawża li fetaħ il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija dwar il-Vitals. Michael Falzon prova jdawwar il-mistoqsija fuq dimostranti u l-protesti li kienu qed isiru matul din il-ġimgħa u saħansitra stqar illi ma jaħsibx li teżisti kriżi. U inti komdu taħdem ma' dat-tip ta' gvern li qiegħed fi kriżi? Naħseb li wieħed irid l-ewwel jassigura li hemm kriżi. Meta staqsejnieh jekk hix normali li jirriżenja Ministru Chief of Staff, il-Ministru Falzon ħarab mill-ġdid. Għalik mhux għaddej minn kriżi l-Partit Laburista li jirriżenja Konrad Mizzi u Keith Kembri mhux kriżi għall-Partit Laburista. Sinjorina diġà għatlek. Mhix kriżi dik m'intix tweġibni għalik li jirriżenja Ministru u Keith Kembri Chief of Staff. Qed nistaqsik jekk dik hux kriżi għalik. Il-importanti huwa li dan il-gvern għandu mandat ċar. Ġifri għalik normali li riżenja Ministru, m'hemmx kriżi fil-Partit Laburista xi riżenja Ministru Chief of Staff tal-Prim Ministru. Xerawna De Bono għal Net News.